Merħba ġewwa Malta. Ġentilment nitolbukom tibqgħu bil-qiegħda biċ-ċinturin tas-sigurtà maqful sakemm jintefa' s-sinjal taċ-ċinturin. Qabel tħallu l-ajruplan, araw li ma nsejtu xejn warajkom. Meta tidħlu l-kompartimenti l fuq minn raskom, oqgħodu attenti li ma jaqa' xejn fuqkom jew fuq passiġġieri oħrajn billi xi oġġetti setgħu iċċaqalqu matul it-titjira. Nisperaw li t-titjira oġbitkom u li m'għandhomux ma nerġgħu nilqgħukom fuq titjiriet oħrajn. Saħħa u grazzi tal-li għażiltu li tiru mal-Air Malta.